L-4-15 ta' Ottubru fl-iskejjel kollha madwar il-Gżejjer Maltin se jittella l-Jum Sportiv tal-iskejjel bil-parteċipazzjoni ta' eluf ta' studenti u edukaturi. Dan l-avveniment organizzat minn Sport Malta jservi wkoll biex issir promozzjoni għall-involviment tal-attività fiżika fl-iskola lejn stil ta' ħajja aktar b'saħħitha. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li għalija attendew 40 skola li ħadu sehem fl-edizzjoni tas-sena li għaddiet, il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-żgħażagħ ir-riċerka u l-innovazzjoni Clifton Grima għal kif dawn l-inizjattivi ħeġġu l-tfal tagħna minn età żgħira ħalli jipparteċipaw fl-isport u l-attività fiżika matul is-sena kollha. Fiċ-ċentru ta' din l-attività kollha ikollok it-tfal li jieħdu sehem fl-attività fiżika li għandha l-benefiċċji li tant huma magħrufa kemm fiżiċi u anke mentali fuq kollox tgħin it-tfal tagħna jiksbu dawk il-ħiliet li bihom jikkollaboraw u jaħdmu bħala tim wieħed. Dawn l-iskejjel illuminataw apparat sportiv bħala rikonoxximent tal-parteċipazzjoni tagħhom biex bekk ikompli jissaħħaħ il-livell u l-kwalità tal-edukazzjoni fiżika fl-iskejjel. Il-Ministeru għall-Edukazzjoni qiegħed ikompli jinvesti fl-ispazji miftuħa tal-iskejjel bi proġett kontinwu ta' riabilitazzjoni ta' ground sportivi fl-isfond tal-politika nazzjonali biex tkun indirizzata l-obeżità fost it-tfal u wkoll biex titrawwem kultura sportiva fit-tfal.